Adult li jinsab fil-pussess ta' 7 grammi kannabis għall-użu esklusiv tiegħu ma jkunx qed iwettaq l-ebda reat. Din hija waħda mill-bidliet ewlenin li propona l-Gvern kif it-tlieta filgħaxija il-Prim Ministru Robert Abela nieda konsultazzjoni pubblika dwar l-użu responsabbli tal-kannabis waqt konferenza tal-aħbarijiet fil-Berġo ta' Kastilja. Fil-fatt Dr. Abela ħabbar li f'din il-konsultazzjoni pubblika qed jiġu proposti numru ta' bidliet mill-Gvern sabiex ma jibqgħux jiġu persegwitati nies bla bżonn. Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li fost il-bidliet proposti mill-Gvern qed jiġi propost li adult li jinsab fil-pussess ta' 7 grammi kannabis għall-użu esklusiv tiegħu ma jkun qed iwettaq l-ebda reat. Proposta oħra tgħid li adult li jinsab fil-pussess ta' iktar minn 7 grammi iżda inqas minn 28 gramma għall-użu esklusiv tiegħu jitressaq quddiem il-Kummissarju għall-Ġustizzja u jista' jingħata multa amministrattiva li tista' tlaħħaq il-massimu ta' 100 euro. F'din il-white paper qed jiġi propostu wkoll li kull abitazzjoni residenzjali tkun tista' tkabbar sa massimu ta' 4 pjanti għall-istess abitanti u mhux għall-bejħ. Dan fil-waqt li persuna tkun tista' permezz ta' proċedura sempliċi tneħħi mill-kondott uffiċjali tagħha dawk ir-reati li ma jkunux għadhom ikkunsidrati bħala tali fil-liġi ta' Malta. Apparti minn hekk il-Prim Ministru Robert Abela ippropona li l-konsum tal-kannabis fil-pubbliku mhux se jkun permess fl-ebda każ. Il-konsum tal-cannabis fil-pubbliku mhux se jkun permess f'ebda każ. Jekk persuna tikkonsma fil-pubbliku se tkun soġġetta għal multa amministrattiva ta' 233 euro. Il-konsum allura huwa limitat għal ġewwa residenza u meta jsir ġewwa residenza ma jistax isir quddiem minorenni. Il-Prim Ministru propona wkoll titwaqqaf awtorità responsabbli għal dak kollu li għandu x'jaqsam mal-kannabis bis-seta li tikkummissjona studji u twassal proposti u se tkun xprunata aktar edukazzjoni effettiva dwar il-kannabis. Se jkunu qegħdin jitħarġu uffiċjali li jaħdmu fil-qrib ma' dawk li jużaw il-kannabis sabiex jiżdied l-għarfien dwar l-użu responsabbli tagħha. Dr. Abela tenna wkoll li dawn il-proposti bl-eruq tagħhom fil-manifest elettorali tal-2017 għandhom lan li jwaffqu is-suq illegali. Ikollna sors legali u regolarizzat ta' minn fejn persuna tista' tixtri kemm il-kannabis kif ukoll iż-żerriegħa li tintuża fil-kultivazzjoni tal-pjanti. Nemmen li din hija miżura ewlenija biex il-black market jiġi kemm jista' jkun imnaqqas flimkien komplementat ma' din il-miżura jibqa' l-infurzar. Din il-konsultazzjoni pubblika se tkun miftuħa għal 6 ġimgħat sa 11 ta' Mejju u l-pubbliku qed jintalab jgħaddi l-ħsibijiet tiegħu dan sabiex tiġi assigurata l-ġustizzja ma' dawk li jagħmlu użu responsabbli mill-kannabis.